Il-kumpanija li tipproduċi l-ħalib lokali esperjenzat diffikultajiet fil-produzzjoni kawża tal-qtuħ fis-servizzi tal-elettriku. B'riżultat li fost dawk mill-quta kien hemm residenti ta' San Vincenz de Paul. Netnews jista' jikkonferma li f'San Vincenz id-distribuzzjoni tal-ħalib kienet għadha ma waslix sal-10 ta' filgħodu, dan meta s-soltu l-provvista tal-ħalib f'din ir-residenza tasal għal ħabta tas-7 ta' filgħodu. Il-kumpanija qaltilna li l-ħalib ġie provdut aktar tard li djar tal-anzjani kollha inkluż San Vincenz de Paul kif ukoll fl-Star Mater Dei. Il-Malta Dairy Products bħalissa qed tesperjenza diffikultajiet biex iżomm il-livell tal-produzzjoni tal-ħalib tas-soltu u l-tuħ tad-dawl fil-fabbrika qed ixekkel b'mod sinifikanti il-kapaċità li jiġu prodotti l-kwantitajiet ta' ħalib tas-soltu u li huma meħtieġa biex intlaħaq id-domanda. Għal din raġuni l-kumpanija għażlet li tagħti priorità lill produzzjoni tal-ħalib b'2.5% xaħam kif ukoll il-ħalib pasturizzat. Prodotti oħra li mhumiex essenzjali ser ikunu qed jinħadmu inqas frekwenti. Il-kumpanija qalet li fil-waqt li backup generators set jaħdmu dawn qed ibatu biex laħqu minħabba sħana eċċessiva u minn barra l-isfida tal-elettriku, il-kumpanija qed taffaċċja wkoll produzzjoni anqas tal-ħalib mill-baqar lokali.